fi żmien tal-maltemp intħanna salvajna 5,000 post ta' xogħol ta' fabbriki li kieku kienu jiżarmaw f'pajjiżna. Bħalma l-fabbriki huma importanti, daqstant ieħor huma importanti il-negozji żgħar. U jgħid illi Malta kulħadd qed imut bil-ġuħ. U mbagħad il-kumpaniji jiddikjaraw li qed jagħmlu liħ rekord x'imkien xi ħaġa hi żbaljata u jiena m'għandix dubju li l-kap tal-Oppożizzjoni huwa żbaljat. F'nofs l-awġ kollu li nqalad il-ġimgħa iddeċidejna li nażlu l-aħjar interess ta' dik it-tifla. U ma ddejjaqna xejn illi f'dat ċirkostanzi li huma eċċezzjonali, għal darb'oħra il-Gvern juża tajjeb it-taxxi tagħkom għal ġid ta' tfal tagħna. Din it-turbina illum il-ħadd qiegħda l-Ingilterra tiġà żarmawha huma, ħaduha l-Ingilterra biex jaraw huma x'ġara u ma ġarax u aħna bħala Gvern sa nieqbgħu ninsistu sal-aħħar mument li aħna irid ikollna power station tal-aqwa kwalità li tilħaq l-standards Ewropej f'dak li għandu x'jaqsam ma' emissjonijiet li tkun power station li tindirizza il-bżonnijiet kollha ta' pajjiżna.